Ħidma mill-uffiċjali ta' dwana fil-Port Ħieles waslet għal waħda mill-ikbar qabdiet ta' droga fl-istorja ta' pajjiżna. Dan hekk kif maqsuma f'4 containers, l-uffiċjali skoprew kważi 290 kg kokaina b'valur ta' madwar 32 miljun euro. L-investigazzjoni bdiet matul il-ġurnata ta' tlieta meta 12 container tqisu bħala ta' riskju minħabba r-rotta li kienu se jieħdu. Uffiċjalment il-containers kollhom iġorru frott minn pajjiż fl-Amerika t'isfel lejn pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Kien hawn li tfittxija fil-Customs Scanning Facility waslet għal sejba ta' numru ta' pakketti f'kompartament li jintuża biex il-containers jinżammu f'temperatura kiesħa. Kunsinna oħra nstabet moħbija wara pannelli f'kompartamenti fuq ġewwa. Fis-sqarrija dwana ddikjarat li nstabu 240 pakkett għal total ta' 288 kg droga b'valur ta' 32.4 miljun euro. Il-każ issa għaddant il-Pulizija mill-Iskwadra kontra droga li qed jinvestigaw. Bil-Maġistrat tal-Assa li mexxa inkjesta qed ikun assistit mill-Pulizija tal-Forensika.